Matul din il-ġimgħa numru sostanzjali ta' konsumaturi tal-Enea Malta resqu l-qudiem mistoqsijiet biex jirregolizzaw il-pożizzjoni tagħhom b'rabta ma' serq tal-elettriku mill-smart meters. Dan qalu l-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi waqt li kienet jieħu sehem fil-programm Diset fuq ix-xandir nazzjonali. Kemm inna f'dal-aħħar ġimgħa li tħabbar dal-iskandlu, kellna ħafna u ħafna tip-offs oħrajn dwar serq ta' dawl. Ġifieri l-ammont ta' tip-offs li deħlin huwa fenomenali. Tip-offs interni mill-Enea Malta u minn barra? Ħafna minnhom huma minn barra. Ħafna minnhom huma minn barra u tituna informazzjoni utli ħafna. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li n-nies użaw is-sistema tal-Gvern fejn qed iħallsu l-kontijiet u l-penali filwaqt li għandhom jersu l-qudiem b'informazzjoni sabiex tinqabad ir-rekit tas-serq. Il-Ministru Konrad Mizzi appella lil dawk kollha li abbużaw li se jingħataw 6 ġimgħat ċans biex jirregolizzaw il-pożizzjoni tagħhom u jagħtu informazzjoni sabiex tinqabad il-ħuta l-kbira. Aħna l-appell tiegħi barra huwa għan-nies li they come forward jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom u jtuna l-informazzjoni biex aħna nkomplu nipproċedu iva kontra l-masterminds tal-Enea. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li s-serq tal-elettriku sploda l-fuq fl-2010 meta Gvern Nazzjonalista neħħa l-Compliance Unit. Il-preċiżur tiegħi kien jaf bis-serq tal-elettriku li kien jammonta 30 miljun euro li spleda fl-2010 u fl-2011 u l-2012. U dan huwa approvat mhux minni imma mill-Financial Accounts tal-Enea Malta li kienu ppreżentati fuq il-mejda tal-Kamra kull sena tal-leġislatura. U hemmhekk black and white juru li kien hemm il-losses u kemm kienu dal-losses. Ġifieri il-Ministru Fenek l-ex-Ministru ma setax ma kienx jaf bis-serq. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li l-għan tal-Compliance Unit kien li jkun hemm monitoraġġ tas-serq tal-elettriku. Il-Ministru Konrad Mizzi kwota komunikazzjoni tal-Enea Malta li fiha kien tħabbar li l-Compliance Unit kien ser jingħalaq bir-raġuni mogħtija tkun li dan ma kienx hemm aktar il-ħtieġa tiegħu minħabba żvilupp teknoloġiku. Fit-12 ta' Awwissu 2010 għandi hawnhekk, jekk tistgħu tagħmlu close-up, l-Enea Malta Corporation prattikament batet tikteb lil ħaddiema tgħidilhom dil-unit jiena se nagħlaqha. M'għandix bżonn iktar dil-unit. Meta kien dan? Dak kien fit-12 ta' Awwissu 2010 u ngħidlek x'kienet ir-raġuni. Ir-raġuni kienet għal raġuni ta' żvilupp teknoloġiku minħabba li smart meters mhux ser ikun hemm il-ħtieġa ta' sezzjoni tas-servizz ta' compliance officer u għalhekk l-Enea Malta se tagħlaq din is-sezzjoni. Ingħalqet imma effettivament jew tkun twissija? Le, ingħalqet. B'din id-deċiżjoni 17 l-impjegat tal-Enea Malta ġew trasferiti f'sezzjonijiet oħra tal-korporazzjoni. Dan sar bl-approvazzjoni tal-Ministeru tal-Finanzi ta' Gvern Nazzjonalista.